L-inkjesta amministrattiva li se titmexxa mill-imħallef irtirat Godfrey Valencia għandha sa nofs Marzu li ġej biex tagħti ir-rekomandazzjonijiet tagħha brabta mas-serqa ta' droga minn container fil-Beriks tal-Armata f'Ħalsafi. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela waqt l-istqarrija ministerjali tiegħu li taf fil-Parlament it-tlieta nofsinhar. Intqal ukoll li fis-sigħat li ġejjin se jitħabbru it-termini ta' din l-inkjesta. Hawnhekk Dr. Abela fakkar kif hemm tliet investigazzjonijiet dwar dan il-każ, dik mill-Pulizija, dik maġisterjali u dik amministrattiva. Fuq dal-każ, Sur President, għandu jipprevali biss l-interess illi min kien responsabbli għal dak li ġara jaffaċċa l-ħaq u l-ġustizzja. Każ serju iżda ma jissolvix bit-teatrini li rajna fl-aħħar sigħat min-naħa l-oħra. Għall il-Gvern se jibqa' jagħti r-risorsi kollha meħtieġa biex dan il-każ jissolva. Il-Prim Ministru qal is-sena l-oħra li skwadra ta' kontra id-droga fih dan il-korp tal-Pulizija bdiet 214 il-investigazzjoni ġdida li minnhom 193 nagħlqu b'suċċess. Dan ifisser rata ta' suċċess ta' aktar minn 90%. Spjega li fl-2024 inqabdu aktar minn 4,300 kilo rasa tal-kannabis u aktar minn 2,200 kilo ta' droga kokaina. Bħal-jum ta' qabel din is-seduta kienet ikkaratterizzata minn interruzzjonijiet mill-kap nazzjonalista Bernard Grech u d-deputat tal-Establishment Nazzjonalista Carola Aquilina. Li l-Prim Ministru ta' parsi qed jagħmel stqarrija ministerjali biex din tkun stqarrija ministerjali la inti ddeċidejt. Il-Ministru attakkaw lill-Ministru Byron Camilleri, Sur President, Sur President, ma jgħidlix sieħeb. Sur President, ma jgħidlix sieħeb tal-kriminali. Hawnhekk il-Prim Ministru talab ruling mingħand l-Speaker dan hekk kif l-istess Carol Aquilina għalli Dr. Abela u sħab il-kriminali. Is-sedja għadha kif ta' ruling illi d-diskors li qalet l-oppożizzjoni fil-konfront tagħna l-bieraħ mhux aċċettabbli. Jekk jerġgħu jirrepetu illi aħna sħab tal-kriminali għal kull darba se niqfilhom bis-saħħa sħab tal-kriminali intom. Qalb dawn l-interruzzjonijiet mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista Dr. Abela poġġa ittra tal-eks Avukat Ġenerali Anthony Borg Barthe minn żmien Gvern Nazzjonalista brabta ma' maħfra li ngħatqat fuq każ ta' droga. Sansitra id-deputat Carol Aquilina attakka b'mod ċar lill-Speaker. U allura, Mr. Speaker, għandek twaqqaf lill-Prim Ministru. Issa jekk inti m'intix kapaċi iżżomm il-Prim Ministru ma' dak nafu l-kox naħsbu dwar. Il-Prim Ministru Robert Abela għala hekk id-diskors tiegħu. Sur President, ekku skada l-ħin għaliex intorrompewni kemm il-darba nagħlaq però b'messaġġ tagħna l-appoġġ tagħna lill-Korp tal-Pulizija kien għadu u jibqa' hemmhekk nagħlaq b'messaġġ ċar ħafna and we will get to the bottom of this. Grazzi.